Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Riforma li aħna l-avukati inna nħossu l-bżon tagħha għal snin twal, kim dan il-mod li l-avukat Ezekiel Bsajla ddeskriva l-prinċipi li ħarġu mir-riforma dwar l-inkjesti maġisterjali ippreżentata mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Azzart il-ħamis. Ma' One News l-avukat Bsajla nnota il-bażi ewlenija ta' dan kollu. Huwa pass fi triq tajba. U dan għal xiex, għaliex introduċejna permezz ta' dawn il-liġijiet li qed jidher li tiġi introdott huwa kontabilità għal min ser jagħmel ir-rapport, protezzjoni għal vittmi u protezzjoni għal min ikun akkużat. Hawnhekk bħala gvern nemmen illi ħadan il-pass għal żewġ raġunijiet sabiex isaħħaħ dak id-dritt illi ġa jeżisti u sabiex imma jagħti l-fakultà illi kull mill-persuna li ħajamel azzjoni kulħadd ikollu għal xiex jirrispondi. Dr. Bsajla nketa eżempju ta' nuqqas li hemm fil-liġi llum il-ġurnata u kif ir-riforma ppreżentata mill-Gvern issa se tindirizzah. Dolodu għadna kif smajna waqt il-kawża tal-Vitals illi kien hemm xut prinċipali illi dan ma derx u ma attendix fil-qrati tagħna. Din hija xi ħaġa li fil-liġi bħalissa kif qiegħda m'hemm ħadd li jista' jiddefendiha, m'hemm ħadd li jista' jikkontesta ħlief illi ġib proċeduri komplikati fil-qrati tal-ġustizzja tagħna minn l-ambitu kriminali. L-avukat Ezekiel Bsajla refera anke kif l-ewwel pass f'din ir-riforma huwa li persuna tmur għand il-pulizija wara 6 xhur jekk wieħed ma jkunx sodisfatt jista' jmur dirett għand imħallef. Il-pulizija huma il-fort investigattiv u għall-lok fejn għandhom l-odda kollha neċessarja sabiex tir investigazzjoni u l-gvern milli nista' nifhem mill-leġiżlazzjoni li ħajġi introduċi mhux qed jgħid ma tistax tmur għand il-maġistrat inkwerenti, però tagħti żmien sakemm il-pulizija jkun jistgħu jinvestigaw. U xi żon li fair, xi ngħidu mbagħad għal vittmi. Il-vittmi issa permezz ta' dan l-emendi fil-liġi ser ikollhom il-fakultà li jkollhom rimedju sabiex ikunu jafu fejn wasal il-proċess. Ma jibqgħux fil-għama u fil-limbu. Hawnhekk huwa tenna wkoll kif dan kollu se jaqta' l-abbużi li wieħed jista' jagħmel mill-proċess ġudizzjarju preżenti. Milli nistgħu nifhmu aħna avukati u li aħna kuntenti ħafna x'aħna nitkellmu fil-kuraturi tal-qorti, kuntenti ħafna b'dawn l-avvanzi. Jidher illi l-ewwel nett jekk ikun hemm suspett u infetħet inkjesta dettami partikolari ġifieri biex jiena nfittex fuq dik il-persuna mhux se tiġi miftuħa u mimruħa fuq min jidhirlu fejn taħbad. Jiġifieri bl-Ingliż is not a fishing expedition. It-tieni lok hija li dak il-persuna jkollu l-fakultà li hu jkun jista' jirrispondu jkun jafu jkollu ċertu informazzjonijiet jekk jinsab il-ħtieġa u mhux jibqa' dan taħt investigazzjoni ad eternum.